Id-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali l-ġimgħa li għaddiet li biha l-Partit Nazzjonalista ħażewġ siġġiet oħra fil-Parlament fisret ukoll li issa l-Parlament Malti għandu 71 deputat, l-ikbar parlament fl-istorja ta' pajjiżna. Tant li issa titqajjem diskussjoni dwar għandu x'ikun hemm limitu ta' deputati. Din hija xi ħaġa li jemmina bisħieħ l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia għax fi kliemu parlament ta' dan il-kobor jista' jkollu impatt negattiv fuq il-mod kif jaħdem. U żgur ma jirriflettix l-effiċjenza sissa, għaliex iż-żewġ partiti, żgur kemm il-gvern u l-oppożizzjoni, kemm il-gvern prova jgħid isma' ejja nċekknu il-ħin li wieħed jista' jitkellem fil-Parlament. Naqsuh, jiena tkellemt fis-7 Ġunju għandu ma jkunx iktar minn 20 minuta. Immaġna wieħed sabgħin jieħu l-massimu ta' diskorsi biex wieħed jiddiskuti liġi. Allura hemmhekk qed tixxekkel li jkun hemm l-effiċjenza fid-demokrazija. L-Speaker Farrugia li f'ħidmitu jżur ukoll parlamenti f'pajjiżi oħra għal il-Parlament Malti huwa ikbar anke meta mqabbel ma ta' pajjiżi oħra tal-istess kobor jew saħansitra ftit iktar. Meta tikkomparah ma' pajjiżi oħra, pereżempju Ċipru, li għandu popolazzjoni ta' kważi 3/4 miljun, għandu parlament ta' 50 membru parlamentari. Lussemburgu li joppjom daqs Malta ftit ikbar, eċċetera, għandu parlament ta' 60 membru. Mauritius, popolazzjoni ta' 1,300,000, għandu parlamentari ta' 160. Il-President li nħoloq b'deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali għandu jiftaħ għajnejn iż-żewġ naħat tal-Kamra biex jaraw x'inhu l-aħjar għal quddiem jargumenta l-Speaker. Irridu nagħmlu xi ħaġa. Il-pajjiż irid jagħmel xi ħaġa. Il-pajjiż irid jagħmel xi ħaġa billi indirizza l-Kostituzzjoni ħalli jkollna parlament li verament ikun effiċjenti, jirrappreżenta verament dak li jrid il-poplu u t-tieni illi jkollna l-effiċjenza.